Meta bejn il-ħamis fil-għaxija u l-ġimgħa filgħodu bdiet tingħalaq ġimgħa ta' ħidma fil-Parlament Ewropew fi Strasburgu, il-diskussjoni ta' ħafna membri tal-Parlament Ewropew u uffiċjali tal-istess istituzzjoni kien għadu fuq id-diskors tal-Prim Ministru Malti l-erba' li għadda. Diskors deskritt bħala wieħed importanti mhux biss għax tkellem dwar il-prijoritajiet tal-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea, iżda wkoll għaliex kien diskors ta' mexxej li jaf sewwa lill-istituzzjoni tal-Parlament Ewropew. Kif fil-fatt dera anke mill-interventi li saru mill-membri tal-Parlament Ewropew li tkellmu warajh. Il-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Laburista fil-Parlament Ewropew Alfred Sant kompla jelabora dwar dan. Kienet preżentazzjoni tlaqgħet tajba ħafna kemm minħa tal-Kummissjoni u kemm minħa tal-parlamentari differenti fil-Parlament Ewropew għax naħseb irrispondi tal-ħafna mill-mistoqsijiet tagħhom u kwitijiet tagħhom u concerns tagħhom dwar kif se tiżviluppa l-Unjoni Ewropea fir-rigward tal-Brexit, il-ħruġ tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea, fir-rigward tal-immigrazzjoni li tqanqal ħafna diffikultajiet fil-Parlament Ewropew u pereżempju wkoll fir-rigward tal-Ewropa Soċjali. Fuq kollox id-diskors tal-Prim Ministru kien wieħed li jagħmel lil Maltin kburin kif stqarret il-membru tal-Parlament Ewropew Marlene Mizzi. Kont gburija li jiena kont Maltija waqt nisma' l-Prim Ministru tiegħi jitkellem dak il-mod kien luċidu, kien ċar, però l-iktar importanti tkellem għaċ-ċittadini Ewropej kollha. Semma affarijiet li jorqtuna kollha, l-immigrazzjoni, is-sigurtà, u dak huma affarijiet li jorqtu ċittadin mill-qrib. U realizzajt Malta pajjiż żgħir, Prim Ministru tagħna l-ewwel darba bħala President tal-Kunsill tal-Ewropa illi għandu għal-qalbu u Malta għandha għal-qalba il-benesseri taċ-ċittadini Ewropej kollha. U naħseb kien speech illi jagħmilna unur. Dan kollu ma jneħħi xejn mill-isfidi kbar li qed tiffaċċja l-Unjoni Ewropea f'dawn iż-żminijiet diffiċli u għalhekk il-Presidenza Maltija waslet fi żmien diskritt ukoll bħala storiku kif saħqet il-membru tal-Parlament Ewropew Mirjam Dalli. Ħassejtni gburija li hemm Maltija. Ħassejtni gburija li niġi mill-iżgħar pajjiż stat membru tal-Unjoni Ewropea, imma għandna l-ambizzjoni li f'dawn is-sitt xhur verament nagħmlu d-differenza. Qegħdin nieħdu l-Presidenza tal-Kunsill tal-Ewropa fi żmien meta hemm teddida serja fuq l-Unjoni Ewropea, qegħdin nisimgħu wkoll dak li qed jgħidu players internazzjonali dwar li ma jinteressahomx jekk l-Unjoni Ewropea letteralment tiġi żmantellata u naħseb li dan huwa iż-żmien meta ikollok politiċi li verament jarfu l-ħtieġa li ikun hemm għaqda u l-ħtieġa li jagħtu importanza lin-nies.